Xkaffa fuq xkaffa, album wara album, santi u iktar santi. Ħafna jaraw is-santi bħala stampa ta' devozzjoni lejn xi qaddis jew inkella bħala talba li wieħed jista' jgħid fi żmien diffiċli. Iżda l-Christopher Ċantar dawn ifissru ħafna iktar minn hekk. Tant li snin ilu kien beda jkollezzjoni u li mill-ġurnata għandu l-fuq minn 10,000 santa. Mindu kan żgħir kien hemm waħda persuna toqgħoddejja tatni santi ta' tiferin kont għattajt xi santi insomma imma kien baqa' lis-santi. U naħseb tatni ċavetta ħadda l-inħabba kollezzjonizmu. Iżda minkejja li meta kien tifel ma kienx japprezzhom daqshekk, illum il-ġurnata s-santi spiċċaw ħajtu. Ifissru ħafna għalija, ifissru warahom storja. Kemm il-Maltin u kemm il-Barrani warahom kien hemm storja warahom is-Santa. Fil-fatt, Chris qed jarahom bħala xi ħaġa li qed imutu u jintesew b'rata maġla. Is-Santa hija devozzjonali ħassa tinqata' fl-antik kienu jużawha għal projects u kienu waħluhom, illum jużaw il-computer u ma nixtieqx tinqered. L-iktar santa antika li għandu Chris tmur lura l-1836, santa tal-bambien imdawra kollha bil-bizzilla. Santi antiki oħra huma dik tal-Madonna ta' Pinu tal-1846 u Santa Maltija ta' San Publiu fejn fl-isfond hemm il-Knisja tal-Furjana li ma' Santa għandha madwar 60 sena. Iżda li l-iktar santa l-qalb Chris. Is-santi l-iktar qalbi huma nitkellmu ġenerali, imma il-Marjani tinduna l-qalbi għax issib iktar santi anke sa ġurnata llum santi madwar il-Madonna. Is-santi li għandu Chris ivarjaw minn dawk tal-kulur oħrajn black and white, tal-Madonna ta' Ġesu Kristu u tal-Qaddisin, kif ukoll santi Maltin u dawk Kawċin, santi wkoll ta' barra minn ġtudna fosthom minn Franza, Spanja u l-Italja. Eluf ta' santi ta' kull daqs u għamla.